Après, on retourne à 20h30, on se couche. Dinja waħda mill-immigranti tfajliet ta' taħt 18-il sena li qed jingħataw kien fiċ-ċentru ta' Rixensart. Dan u wieħed miċ-ċentri li jagħtu kien lill-immigranti li qed jitolbu protezzjoni fil-Belġju. Iċ-ċentru immexxi mill-Aġenzija tal-Gvern Belġjan għal protezzjoni tal-immigranti jilqa' fost oħrajn tfajliet żgħar, ħafna minnhom Afrikani li jkunu inqabdu tqal wara li jkunu ġew abbużati f'pajjiżhom. Xi wħud minnhom anke jkunu fi żwieġ sfurzat. Il-President Marie-Louise Preka żaret dan iċ-ċentru li ilu mwaqqaf madwar 20 sena. Tittaqqal qalbek meta tintaqa' ma' tant tfal, bniet, żgħażagħ li ġew abbużati u li spiċċaw tqal u li tal-anqas illum permezz tal-awtoritajiet Belġjani sabu dal-ken fejn jistgħu jrabbu l-uliedhom u wkoll ikomplu bl-istudji tagħhom. U l tal-anqas timmitiga ftit il-qalb sewda ma' dat-tip ta' ferħ meta tara dan it-tip ta' input li qed isir magħhom. Id-direttur taċ-ċentru Thierry Pire spjega li ħafna mit-tfajliet ta' taħt 18-il sena jaħarbu minn pajjiżhom waħedhom bit-tarbija jew waqt li jkunu tqal. F'dan iċ-ċentru huma ma jsibux biss saqaf fuq rashom iżda jingħataw għajnuna minn social workers, infermiera u edukaturi.